Il-miżura li ġodar jista' jkun hemm sa 4 households għadha fis-seħħ. Dan fakru d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern l-4 waqt il-programm Kalamita fuq dan l-istazzjon. Dan intqal hekk kif bħalissa ninsabu fi żmien tal-festi fejn ħafna jinġabru għall-ikliet. Ftit wara li ġie mħabbar numru għoli ta' każijiet pożittivi, id-Deputat Prim Ministru qal li t-tilqima tnaqqas ir-riskju li tispiċċa b'konsegwenzi serji minħabba l-virus. It-tilqima tagħmellek ġid minn kol angolu. Ħatnaqqaslek ir-riskju li toħodha, ħatnaqqaslek ir-riskju li tferrixa u ħatnaqqaslek ir-riskju li jkollok konsegwenzi serji, inkluż konsegwenzi fit-tul. Id-Deputat Prim Ministru għal kif sissa f'pajjiżna qatt m'għandna l-ebda każ tal-varjant Omicron, iżda it-testijiet li qed isiru għall-varjant joħorġu ma' 6 ijiem wara u għalhekk wieħed jistenna li l-varjant ikun irreġistrat f'pajjiżna fil-ħin li ġej. Chris Fern qal kif il-Gvern qed jieħu l-miżuri skont ix-xjenza u l-awtoritajiet tas-saħħa u mhux skont dak li jintqal fuq il-midja soċjali. Id-Deputat Prim Ministru qal kif minkejja iż-żieda fil-każijiet fil-komunità, il-każijiet fl-isptarijiet għadhom stabbli. Chris Fern spjega kif il-maġġoranza tal-każijiet li qed jinstabu huma ta' nies li ma jkollhom sintomi waqt li ftit minnhom ikollhom sintomi ħfief. Spjega fil-biċċa l-kbira tal-każijiet pożittivi li ġew irreġistrati fl-aħħar 24 siegħa huma ta' persuni li għamlu test jew ta' rutina jew biex isifru u mhux għax ħassuhom ma jifilħux. Jekk illum pereżempju kellna 560, 400 minnhom daw għax għamlu t-test għax iridu jsifru u sabuh mhux għax kienu ma jifilħux. Ġifier dan ħafna minnhom ma jkunux ma jifilħux. Ftit ikunu dawk li ma jifilħux. Dwar il-booster, id-Deputat Prim Ministru qal kif id-doża hija l-unika għodda biex niġġieldu il-varjant Omicron. Qal kif l-ewwel u t-tieni doża kienu effettivi għal ftit xhur u dan wassal biex pajjiżna iġġieled sew il-varjant Delta waqt li l-booster se jagħti effettività ta' madwar sena sabiex jiġġieled il-varjant Omicron. Matul is-sajf u l-ħarifa, morna tajjeb għax kellna l-vaċċin. L-ewwel u t-tieni doża tal-vaċċin proteġewna, proteġa l-poplu Malti bħalma proteġa ħafna pajjiżi oħrajn fl-Ewropa wkoll kontra il-varjant Delta. Issa kontra l-Omicron irid ikun il-booster. Id-Deputat Prim Ministru appella sabiex dawk li għandhom il-fuq minn 35 sena jirreġistraw għat-teħid tad-doża l-booster fuq is-sit vaccin.gov.mt. Qal ukoll kif ir-reġistrazzjoni għall-booster dalwaqt se tkun miftuħa għal dawk li għandhom aktar minn 18-il sena.